Tal-ħwienet u n-negozji żgħar jinsabu f'sitwazzjoni għar u għalhekk jeħtieġ sosten dirett mill-Gvern l-għajnuna li hemm bħalissa mhix biżżejjed. Hija din id-dikjarazzjoni skjetta li saret mill-Kamra tan-Negozji Żgħar u Medji irrid isir aktar mill-Gvern biex in-negozji jkunu salvati. Permezz ta' sqarrija, il-Kamra tal-SMEs qalet illi l-Gvern għandu jindirizza fondi tal-Unjoni Ewropea direttament tan-negozji, l-aktar biex tiġi indirizzata l-problema tal-kirjiet. Il-Kamra diġà ppreżentat diversi proposti lill Prim Ministru rigward il-kwistjoni tal-kirjiet li qed tkun piż kbir bħalissa tal-ħwienet. Jekk wieħed pereżempju jsemmi l-proposta ta' sussidju għal kirjiet li saret ġimgħat ilu din baqgħet ma ġietx implementata. Sa issa mhux isir biżżejjed l-ekonomija staġnata u ħafna impjiegi qed jintilfu, qalet iċ-Chamber tal-SMEs fl-istqarrija tagħha. Għalkemm is-sidien tan-negozji qed jagħmlu minn kollox biex jiġbdu l-klijenti u jaddattaw bl-aqwa mod għal din in-normalità l-ġdida, xorta huwa evidenti li qed tinħass id-daqqa ekonomika. F'nofs din il-pandemija, il-qatt f'pajjiżna tela għal 11,000. Min-naħa l-oħra diversi imprendituri huma fiduċjużi illi l-affarijiet jafu jibdew jirkupraw fit-tieni nofs tas-sena wara li jiftaħ mill-ġdid l-ajruport.